Bidla fil-kabinet, deċiżjoni biex il-gvern ikompli bil-ħidma ta' suċċess tiegħu u jagħti eżempju ieħor ta' governanza. Il-kwistjoni tal-Panama weġġatna. Weġġatna politikament u anki personalment. Lil minn numri tal-popolarità li huma kejl relattiv u li minkejja li huma tajbin, jien mhux se nistreħ fuqhom. Jien l-ewwel wieħed illi ngħid u nistenna li l-affarijiet isiru aħjar. Fl-aħħar ġimgħat kont qiegħed ngħid li qed niżen deċiżjoni biex din noħodha skont il-fatti kif ukoll skont is-sentiment pubbliku. Kien f'dan l-isfond li l-Prim Ministru ħabbar li Konrad Mizzi tneħħewlu l-portafolli tal-enerġija u s-saħħa u bħala Ministru se joqgħod tal-proġetti li l-Prim Ministru jappuntawlu skont il-ħtieġa. Bl-ewwel fost dawn ikun li jassigura li l-bidla miż-żejt tal-gass fis-settur tal-enerġija titwettaq kif imwiet. Minflok Mizzi bħala Ministru tas-Saħħa se jinħatar Chris Fern li kien qed iservi bħala Segretarju Parlamentari tal-istess qasam. Filwaqt li s-settur tal-enerġija se jaqa' taħt ir-responsabbiltà tal-Prim Ministru nnifsu. Barra minn hekk il-Prim Ministru ħabbar ukoll li nnomina lil Leo Brincat għal Qorti Ewropea tal-Awdituri. Dan għaliex Brincat għandu warajh karriera ta' bankier, Ministru tal-Finanzi u serva għal tul ta' żmien bħala Chairman tal-Public Accounts Committee. Minfloku bħala Ministru tal-Ambjent se jkun Jose Herrera. Filwaqt li Manuel Mallija li kien refa responsabbilta politika se jieħu l-irwol ta' Ministru għal kompetittività, tkabbir ekonomiku, is-settur marittimu u tas-servizzi. Konrad Mizzi se jirreżenja wkoll mill-pożizzjoni ta' deputat mexxej għall-affarijiet tal-partit fih dan il-Partit Laburista u fil-jiem li ġejjin se jibda l-proċess biex jimtela dan il-post. Il-Prim Ministru innota wkoll li Chief of Staff tiegħu Keith Schembri m'għandux kariga eletta mill-poplu, imma fuq prerogattiva u l-fiduċja tal-Prim Ministru. Għaldaqstant dan mhux se jara bidliet fil-kariga tiegħu. Tenna li għalkemm għadhom ma ħarġux ir-riżultati tal-audits mitluba u għalkemm ma jidhirx li kien hemm flus involuti, il-fatti li żviluppaw fl-aħħar żmien għamlu mod li l-Prim Ministru jasal għal deċiżjoni. L-an tiegħi huwa li nimxi b'ġustizzja u li nieħu id-deċiżjonijiet kif dejjem ħadd, deċiżjonijiet li hemm bżonn li jittieħdu fil-waqt li nħares l-interess tal-pajjiż. Fuq il-miżin qudiemi poġġejt il-fatt li ħadd ma implika li saret xi ħaġa illegali. Lanqas ma kien hemm nuqqas ta' dikjarazzjoni parlamentari għaliex din saret f'ħina kif mitlub mill-liġi. Fuq in-naħa l-oħra bħala politiċi ma nistgħux nimxu biss fuq il-legalità. Iżda rridu nimxu wkoll bil-korrettezza politika li wieħed jistenna minn għandna. B'hekk il-Gvern jista' jkompli ħares il-qudiem biex ikompli wettaq il-ħidma sfiqa tiegħu biex iġib iżjed ġid lejn il-pajjiż. Flimkien ma' dan kollu kkonsidrajt il-ħidma li saret u li hemm bżonn li tkompli titwettaq f'setturi strateġiċi tal-ekonomija Maltija. Ħidma li waslet biex ikollna tkabbir bla preċedent ta' 6.3%. Li jkollna wkoll lanqas rata ta' qatt ta' kull żmien u mewġa wara l-oħra ta' investimenti. Għaldaqstant id-deċiżjoni li ħabbar illum se twassal biex il-Gvern preżenti ma jkunx hemm dubji fuqu u l-integrità tiegħu u jkompli jaħdem biex ibatti għall-iżbalji li jagħmel u jġib iżjed ġid lejn pajjiżna.